Wara li fl-aħħar ġimgħat rajna s-siġar tal-Pjazza tal-Mosta jitneżżaw għal kollox mill-frijaj tagħhom fejn waslu għala qawwija mill-poplu, dan l-isfreġju kompla wkoll f'żoni oħra tal-Mosta. Bis-Sindku Laburista tal-Mosta Chris Grech jażel li mhux biss qaċċet is-siġar tal-pjazza iżda wkoll dara żona magħrufa bħala ta' Santa Margherita fejn hemmhekk ħalla wkoll ħerba sħiħa. Ħofor mola 2 metri, siġar meqrudin li letteralment qattaw biċċiet u ntremmew u ġrieden jiġru ftit metri l-bot mir-residenzi. Dan kollu seħ wara l-Gvern tal-Labor għażel li l-ewwel qaċċat is-siġar fil-Pjazza tal-Mosta biex jittieħdu lejn iż-żona ta' Santa Margherita. Żona fejn numru ta' siġar kienu ilhom hemm iktar minn 30 sena u li kienu għadhom b'saħħithom, boħud minnhom protetti bil-liġi u dan fil-waqt ukoll li kienu joffru kell lir-residenti. Ma' Net News kellmu numru ta' residenti fejn saħħu li ma jistawx jifmu kif siġar fl-aqwa tagħhom erduhom waqt li siġar li għal dawn l-aħħar snin kull ma fadal minnhom huwa sempliċi srok tħallew fil-post. Fis-7 ta' filgħodu ġew trakk kbir u magna tkisser is-siġar. Litteralment kellna s-siġar hawn naħseb ilhom hawnhekk iktar minn 30 sena qalawhom u bdew jgħadduhom minn ġodin ix-shredder. Ovvjament aħna bqajna xxukjati. Jiena kont ix-xogħol li mara ċemplitli, insomma naf li kien hawn dil-ħafna litteralment straġu, ma nistgħux nifhmu għaliex. Meta bdejna nistaqsu, bdew jistaqsu l-ġirien x'inhu jiġri, ir-risposta kienet li hawnhekk ħajsir ġinien sabiħ. Eventwalment kien hemm il-kwistjoni tas-siġar li nqalgħu mill-pjazza u jumej wara tħaffru daw il-ħofor kollha. Aw xi 15-il ħofra hawnhekk. Leħqu daqqu 8 sakemm sibt fejn għandi nċempel l-era l-enforcement section. Sewwa ċempilt l-enforcement section għaluli issa niġu. Ġew imma għadda ħafna ħin. Sakemm ġew ħafna mis-siġar kienu diġà qegħdin jiġu imqattejn. Wara ftit mhux tal-li ġew imqattejn, tal-li għadduhom u ġabuhom shredded. Ħasra tas-siġar kienu għadhom qegħdin iħaddru dawn is-siġar, siġar b'saħħithom. Min qed jgħid li ma kunux b'saħħithom jiddispjaċini ngħid hija ħrafa kbira. Dan kollu wassal biex hemm periklu kbir għal dawk kollha li għaddu miż-żona. Postijiet oħra żgur li ma jiġux aċċettati, għall-inqas tieħu azzjoni, mhux ġew jagħmlu ta' parsi biċċa plastika u l-għada nqala kollox kif qed taraw il-ħadid kollox waqa' mal-art u kulħadd talab jiebu mir-residenti u min-nies. Hawnhekk ikun hawn nies għaddejjin bil-klieb jekk tmurlek saqajk fix-xifer għal isfel tmur. Aqqas biss jindunaw li waqgħid. Ħajaqa' xi ħadd u jikser xi kisra saqajhem bekk noħdu action. U mhux biss, din il-ħerba waslet ukoll biex ġibdet ammont kbir ta' ġrieden b'riżultat ta' periklu għal saħħet in-nies. Qed joħorġu ġrieden, kull filgħaxija bil-ġrieden. Hemmhekk bira stess qatlu wieħed u għattewh bil-ġebel. Ma jistax ikun jibqgħu sejrin hekk. Dawk huma xamplati u aħna qegħdin fil-ħmieġ. Da s-siġar kienu jilqgħu ħafna hawnhekk għandna l-barriera aħna. Kienu jilqgħu ħafna trabbijiet. B'dan kollu kien marra fis-Sindku Laburista Chris Grech iżda l-unika azzjoni li kien li jagħmel fens tal-kostruzzjoni li jeleb mal-ewwel bufura rieħ. Għamilna minn kollox. Jiġifieri Facebook ma jirrispondix, telefonati, mobiles, saġijaw, provajna nkellmu ħarab jiġri bil-karozza, litteralment dal-bniedem ma jkellmek xu. Bir-residenti appellaw biex jingħataw widen qabel weġġa' xi ħadd. Għax hu qal jara xi jrid iċ-ċittadin. Mentri mhu vera xejn. Dak li hemm ġifieri ta' mhux qed nivvinta dak li hemm. Barra minn Malta noxew biżbuħija ta' kullimkien greenery u kullimkien siġar u kullimkien għasajnek majtuk bizbuħija li hemm u aħna hawnhekk irdu l-unika ftit affarijiet ta' natura ta' xi ħaġa li timlilna l-pulmu b'xi ħaġa friska, b'xi ħaġa naturali u jeqirduha wkoll. Dawn id-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar ġimgħat tikkonferma nuqqas ta' pjanar mill-Gvern ta' Roberta Bela, turija ċara tal-mod kif qed isiru l-affarijiet f'pajjiżna.